Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ħabbar numru ta' tibdiliet li se jsiru sabiex tkompli teħrax il-ġlieda kontra il-ħasil tal-flus. Huwa ħabbar li se titwaqqaf aġenzija dwar il-kriminalità finanzjarja u uffiċċju tal-prosekuzzjoni indipendenti fih dan il-korp tal-Pulizija. Il-prosekuzzjonijiet f'każijiet ta' ħasil ta' flus u finanzjament tat-terrorizmu se jitmexxew mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Dan sabiex il-Pulizija li jkunu ilhom jinvestigaw il-każ u waslu għall-arrest tal-akkużat ma jkunux ukoll l-istess nies li jmexxu il-prosekuzzjoni. Huwa ħabbar ukoll se jissaħħaħ il-boro l-irkupru tal-assi li jiġu konfiskati u friżati b'ordni tal-qorti. Il-Ministru Cicluna saħaq kif l-Aġenzija kontra l-Kriminalità Finanzjarja Organizzata se tkun arma oħra l pajjiżna sabiex jinqabdu l-imħuħ wara din il-kriminalità serja. Qed nitkellmu fuq kumpaniji barranin li jgħaddu mijiet ta' miljuni ta' dollari jew euros mill-banek u allura dan meta jinqabdu u biex jinqabdu li tkollok nies ta' esperjenza u ta' expertise għolja li jkunu kapaċi laħqohom ma' dawn l-imħuħ ħalli wasluhom mbagħad biex iwasluhom sal-qorti. Il-Ministru saħaq li pajjiżna huwa impenjat sabiex jiġġieled din il-kriminalità qal li laqgħa saret sabiex ix-xogħol li qed isir f'pajjiżna jidher anke barra minn xlutna u għalhekk ħadd ma jitħalla jagħti impressjoni żbaljata ta' Malta. Kenna llum il-ġurnalisti minn media internazzjonali ta' ċertu kalibru u biex nuruhom illi l-għajdut politiċi minn ċertu bnadi mhumiex veritiera. Malta qed tagħmel effort kbir u nisperaw li fil-futur ikunu nistgħu nuru l-frott ta' dan ix-xogħol li qiegħed isir. Quddiem midja lokali u internazzjonali ingħata wkoll rendikont tal-inizjattivi li saru mill-Kumitat Nazzjonali għall-Koordinazzjoni, l-FIAU u l-MFSA sabiex il-ġlieda ta' pajjiżna kontra l-ħasil tal-flus tkompli teħrax. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.